Fil-waqt il-żewġ mexxejja tal-partiti ewlenin qegħdin iwaslu messaġġi politiċi partiġjani, fl-istess ħin qegħdin iwaslu messaġġi ta' għaqda u mhux firda. Imma mhux biżejjed. Dan għaliex daħal sew fil-profond il-mibeda u l-ilius qegħdin jisħnu. Pajjiżna ma jixraqlux hekk. Il-piki qatt ma waslu imkien lil dan il-poplu, bil-firda qatt ma kwestajna xejn, ara meta inqadna dejjem ħriġna rebbieħa. It-tlieta ta' Ġunju jiġi u jmur, u jekk mhux l-għada, ftit jew wara, se nerġgħu anzi rridu naffaċċjaw il-persuni fir-rutina ta' kuljum. Naffaċċjaw u naħdmu ma' persuni illi forsi fid-dadija ta' mument inkunu weġġajna, għajjarna jew insultajna. Ejjew bħala poplu matur inkunu ta' eżempju għal pajjiżi ferm ikbar minna. Ejjew nuru illi l-poplu Malti u għawċi mhux poplu mifrud imma maqud. Poplu illi għandu ideat differenti u li jista' jesprimi ruħu għaliex aħna pajjiż demokratiku. U dan għandna inkunu gburin bih. Dak li stinkajna bħala poplu għalih, ejjew inkunu gburin bih. Ejjew nuru illi nistgħu ma naqblux. Imma mifrudin qatt. U biex inkomplu niddiskutu dan is-suġġett, live fl-studio waqt il-programm F Living Show, l-Eċċellenza tagħha, il-President ta' Malta. Eċċellenza, grazzi tilli aċċettajt l-istedina, napprezza ħafna li qiegħda magħna. Eċċellenza, inti persuna li ħdimt fil-politika għal ħafna snin. U ħdimt ma' nies li huma vulnerabli, nies fil-bżonn. Illum il-pożizzjoni tiegħek qed tlaqgħek ma' ħafna nies ta' dan it-tip u saħansitra taħdem ħafna bħala community chestfan biex tiġbru flus u tgħinu lil ħafna nies. Ħamix xhur ilu l-poplu Malti u Għawċi wera kemm huwa maqgħud fl-istrina, ġbarna miljuni ta' euros. Kif qed tara s-sitwazzjoni bħalissa ħamix xhur wara fil-li konna maqgħudin u fil-li għaw ċertu firda? Leonet, grazzi Karlu, grazzi u koll l-istazzjon li tani din l-opportunità biex nistgħu niddiskutu xi ħaġa li hija tant topika u li tant tinkwetani. Meta bħalissa suppost aħna qed niċċelebraw il-benefiċċju li tagħtina demokrazija, ġifieri li nħabtu l-ideat ta' xulxin ma' xulxin u jkunu ideat differenti biex ikun hemm ħanajdu hekk programm ta' ħidma għall-futur ta' pajjiżna b'riżq il-poplu tagħna. Sfortunatament jinħela ħafna żmien f'tajjir u f'diviżjonijiet. U d-demokrazija titlob minna li nkunu differenti, anzi, d-demokrazija l-fundament tagħha dan hu li għandek tlaqqija ta' nies fehmi differenti li kapaċi jitkellmu u jiddiskutu, ħadd ma jieħu għalih, kulħadd japprezza u jirrispetta il-fehma ta' xulxin. Sfortunatament, flok qed nirriflettu poplu matur, il-maturità tagħna matul is-snin issa vera m'aħniex fost id-demokraziji mill-iktar antiki imma laqas aħna mid-demokraziji l-iktar ġodda wkoll. Ġifieri suppost aħna għandna sens ta' maturità llum ta' kif aħna naġixxu waqt sitwazzjonijiet ta' kampanji elettorali tax-xorta tagħhom u li nistgħu nitkellmu fl-ispazji tagħna li tipprovdilna l-istess is-sistema demokratika tagħna mingħajr ma nitħajru. Li niskanta jien kif aħna poplu li niġu kollha minn xulxin prattikament ma nimmaġinax li hawn familja waħda li mhix imħalta fil-femit politiċi tagħha u sa dan it-tant nibqgħu ma naħsbux li aħna familja waħda u ma nirrispettawx biżejjed il-xulxin. Se inqas irrid ngħid li kulħadd għax jiena nintaqa' ma' ħafna nies u jgħidu li kemm huma ddisgustati minn dak li qegħdin jaraw fis-social media, ta' nies jitgħajru jinħbew wara l-keyboard tal-computer tagħhom jew inkella tal-mobile tagħhom u jitgħajru left right and center li mhux it-tajjir mhux ma jagħmilx ġieħ lil min qed tajjar, ma jagħmilx ġieħ lil min jagħmlu. Ġifieri fil-verità min qed jitajjar qed jaqa' fil-baxx. U qed jaqa' fil-baxx, mhux qed iwaqqa' lil ħadd ieħor fil-baxx. U sa din m'hemmx naħiet għax il-ġiex naħiet u qed ngħid il-ġiex naħiet għaliex dejjem tibqa' qisha maqsuma bejn tnejn l-affari f'Malta fejn tidħol ix-xuta elezzjonijiet. Jiġifieri m'hemmx dak u ieħor, ma tantx qed nara jiena differenza
fil-mod ta' kif ċertu partitarji qed jaġixxu fil-konfront tal-partitarji opposti tagħhom, u allura jiena nappella. Nappella ħanibda mill-ommijiet. Nibda mill-ommijiet fil-fjum l-om ħadd l-opportunità biex nappella lill-ommijiet u ħanerġa' nuża dan il-fatt. Qed nitkellem hekk għaliex jiena omm, allura l-ikbar sentiment li naturalment inħoss huwa proprju sentiment ta' omm. Imma naturalment mier niġbor ukoll il-kumplement tal-ġenituri. Aħna kieku kellna ikollna sitwazzjoni fil-familja fejn araw l-aħwa mifrudin ninkwetaw u nagħmlu ħilitna biex naqduhom. U nixtieq jien li mill-familji tagħna indaħlu dan is-sens ta' maturità. Li ma jimpurtax għax anka fil-familji tagħna meta nkun qed niddiskutu xi affarijiet, jiena konvinta li kulħadd jgħaddi minn din l-esperjenza fejn isib femmi differenti bejn l-istess membri tal-familja, ġi mhux qed titkellem għal meta qed niddiskutu affarijiet ta' politika, kwalinkwe xi ħaġa oħra. Imma b'daqshekk ma nispiċċewx nitgħajru, niġġieldu, ma nitkellmux u noffendu lil xulxin għax fil-verità offiżi lil xulxin qegħdin nagħmlu. U allura qed nappella lill-ġenituri jiena biex fil-familji tagħna nejnu ħalli nixprunaw il-maturità fil-mod ta' kif nitkellmu bejnietna. Nixprunaw il-rispett u nixprunaw il-rispett f'kull ħin, anka f'momenti fejn inħossni ma nistax naqbel miegħek, Karl, irrid nibqa' nirrispettak u bl-istess mod inti. Jekk joġobkom eżiż ġenituri, ejja ħanagħmlu ħilitna, ħalli nirriflettu mill-familji tagħna il-ħtieġa li nibqgħu nirrispettaw lil xulxin f'kull ħin, għax aħna kif qatt tajjeb inti fil-fiċċa li rajna qabel. L-elezzjoni se tiġi u se tmur. U l-għada ħanibqgħu familji, ħanibqgħu aħwa, ħanibqgħu ġenituri, ħanibqgħu ġirien, ħanibqgħu komunità, ħanibqgħu poplu wieħed. U allura rridu naħdmu fl-imkien. Rridu nkomplu naħdmu fl-imkien. Għax dan fuq il-postijiet tax-xogħol żgur li hemm diversità sħiħa ta' femijiet politiċi, żgur li hemm diversità sħiħa ta' ideat, u rridu nerġgħu morru fuq il-postijiet tax-xogħol u nibqgħu naħdmu l-ewwel għall-ġid tal-familji tagħna, għall-ġid tal-entrapriża li aħna naħdmu fiha, għall-ġid tal-poplu tagħna kollu kemm hu. Allura jiena dan l-appell li nagħmel. Fejn hemm l-għaqda hemm is-saħħa dejjem u aħna bħala poplu ma nifilħux meta nikkomparaw irwiena ma' pajjiżi oħra, aħna vera żgħar jekk ninfirdu ħanmorru lura l-koll kemm aħna ħanmorru lura. U allura għandna bżonn li nirriflettu l-għaqda, is-serenità, ir-rispett u d-dinjità lejn xulxin. Dawn huma min jirrispetta qed jirrifletti valuri. Min jagħti d-dinjità qed jirrifletti valuri. Min kapaċi jiddiskuti mingħajr ma jiġġieled u jitgħajjar qed jirrifletti valuri, qed jirrifletti sustanza. U jiena nemmen tassew li dan huwa poplu ta' sustanza. Imma rridu nirriflettuh mhux darba f'sena jew ftit drabi fis-sena, rridu nirriflettuh kull ġurnata tas-sena u f'kull kwalinkwe ċirkustanza li l-poplu tagħna jiffaċċja. Ftit tal-ġimgħat ilu kont għajjat għaż-żewġ mexxejja tal-partit il-kbar. Din tkun fuq mod regolari li tintaqa' mal-mexxejja qed ngħidlek dan eċċellenza għaliex bħal ma nafu il-mexxejja tal-partiti l-kbar, tal-partiti ewlenin, jinfluwenzaw il-partitarji tagħhom. Iva, jiena nintaqa' regolari mal-mexxejja tal-partiti. Naturalment il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni u kemm inni fil-Presidenza wkoll niltaqa' mal-kap tal-Alternattiva Demokratika. Dak bażikament niltaqgħu darba fix-xahar, mhux kollha f'daqqa individwalment u f'ċertu ċirkustanzi nsejħilhom ukoll fl-imkien. Ikun hemm dat tip ta' diskors illi qegħdin ngħidu. Ikun hemm, Karl, dejjem ikun hemm, jiġifieri ikun hemm, imma naturalment m'iniex f'pożizzjoni nista' nelabora xi ngħid f'dawn il-laqat. Kemm jinkwetawk semmejt l-internet, kemm jinkwetawk dawn il-ġurnalisti u l-blockers illi flok su jiżraw il-paċi u wittu triq għal mibeda. Jiena din anka fjum ir-Repubblika meta kien għadu ma qamx ħanajdu hekk dan l-affarijiet kollha kont kellimt ċaru tont li aħna ma nistgħux biex inħadmu il-libertà tal-espressjoni ninsew mbagħad id-dritt li għandna li konna familja, li konna l-privatezza. Jiġifieri jiena fil-waqt li nifhem li l-ġurnalist irid jesponi, irid jitkellem, irid jgħid l-affarijiet, imma rridu nkunu fattwali u jekk jien fil-ħajja pubblika m'għandix taqsam il-familja tiegħi.
Ġifiri, din, għanna bżonni konna etika. Għanna bżonni nkunu etiċi fil-fikwa l-inkwa xaġa l-inkunu għedin namlu, inklusu koll il-ġurnalizmu. Fil-fat sabiħ li konna il-liberta tal-kelma u kvettajt inti li nistaw aħna nkunu bħala poplu demokratiku, però nkunu responsabli u nerfaw il-responsabilità ta' dak li ngħidu, mhux naqdu u nitfaw bla doċċ ċertu affarijiet. Kif għatlek fil-bidu, Eċċellenzi, inti kont persuna viċin ħafna persuni li nista' ngħidu jkunu jew vulnerabbli jew kellha persuni għaddejjem diffikultajiet finanzjarji. Inti kont persuna li ħadimt ħafna għal dawn in-nies u għadek sal-lum il-ġurnata. Inħoss illi kultant il-partiti ewlenin jintilfu fuq issues ta' attakki jew inkella ta' sensazzjoni partiġjana. U nħoss li mhumiex jindirizzaw letteralment dawn it-tip ta' problemi għal min jinsab pereżempju friskju ta' faqar, għal min għandu problema ta' housing. Naf li dawn huma suġġetti li inti jolqtuk ħafna. Karl, jiena għext ħajti man-nies, jiġifieri għamilt 40 sena fil-politika, dik ngħidi l-ħajja l-oħra tiegħi. Illum mill-Presidenza nipprova kemm nista' inkun qrib in-nies għaliex fl-aħħar mill-aħħar jiena President tan-nies u mhux tal-ġebel, jiġifieri jiena meta ngħidu President ta' pajjiż, President tal-poplu. U allura biex tkun taf propju x'inhu huwa dak is-servizz li jkun qed ukoll jistenna minnek il-poplu, inti trid tkun qribu. Jiena għamilt għażliet ukoll f'ħajti li nitnam inkun iċ-champion ta' dawk bla vuċi, jiġifieri min kienet għażla li għamilt minn xkuniti, forsi wkoll għax rajt lill-papa tiegħi jaħdem ħafna qrib missieri kien għallim u kien jaħdem ħafna qrib dawn il-gruppi fis-soċjetà li huma bla vuċi u kien ukoll bil-mod tiegħu jgħallem ħafna tfal u żgħażagħ ġejjin minn familji li huma constraint finanzjarjament u allura probabbilment jiena dejjem ngħid dak kien il-mudell li fuq imxejt. Ġifieri jiena għażla għamilt fħajti li jiena fil-politika rrid niċċampinja lil dawn in-nies li m'għandhomx vuċi. Daw ma tantx huma l-iktar nies trendy, jiġifieri għal minnu fil-politika, dawn huma il-komunitajiet li ma tantx għandhom ħbieb anka fil-parlament għax mhix daqshekk sensational li inti you champion il-fqir u you champion in-nies vulnerabbli u hija allura jiena nibqa' b'dik il-missjoni, dik il-missjoni f'ħajti. Iva nixtieq bħalissa għaddejjin ħafna proposti, qed jintqalu ħafna proposti, naturalment mill-proposti wieħed irid jistenna il-fatti. Jiena ma naċċettax li l-fqar bil-fors ikunu fostna. Jiena anzi dik dejjem noħodha b'challenge f'ħajti li hekk fil-Vanġelu nsibu li there will always be the poor amongst us. Jien dik dejjem ħadtha b'challenge mhux aċċettazzjoni jew b'sens ta' complacency li rrid nitħabat iktar u rrid nibqa' naħdem biex nassiguraw li qas ikun hemm persuna waħda li tkun fqira fostna jew inkella li tkun eskluża mis-soċjetà jew fil-komunità li nkunu qed ngħixu fiha. Jiena nistenna issa aktar azzjonijiet fil-konfront ta' dawn il-gruppi ta' Maltin u Awċin bħalna biex ħajjithom issir aħjar. Ħaniftħu l-linja tat-telefon fuq il-permess ġentili ta' l-Eċċellenza tagħna, il-President ta' Malta, u nitlobkom li tkunu konċiżi għax naf li kien hemm ħafna minnkom li xtaqtu tkellmu lill-Eċċellenza. Naf x'rispett qed ħaddam f'pajjiżna jekk m'hawnx konsensus ta' xejn, naħseb illi hawn konsensus illi ma' ġenbi għandi persuna l-Eċċellenza tagħha illi hija maħbuba mal-poplu Malti u Awċin. Għall-ġenwinità tagħha kif wieħed għadu kemm sema id-diskorsi tagħha. U kif qalet hija nifisha dan mhux ġej minn ftit ta' snin ilu meta ħadet il-Presidenza, imma bħala personalità li ħadmet ħafna fil-komunità, fil-Parlament Malti li dejjem tat vuċi anke lil dawk li forsi ftit li xejn isemmaw leħenhom. U persuni bħal l-Eċċellenza tagħha huma importanti ħafna fis-soċjetà tagħna u jiena minn hawnhekk ukoll nagħmel l-appelli lill-politiċi tagħna biex jibqgħu viċin iċ-ċittadin għaliex hemmhekk biss jistgħu jħossu il-polz minn xiex ikun għaddej il-poplu Malti u Awċin.
m'għandix dubju, mal-milja ta' żmien għamilna ħafna avvanzi f'pajjiżna, però għatfadal niċċa illi forsi mhijiex daqstant kbira, imma qiegħda hemm u jiena nemmenha kieku hemm persuna waħda għandna nagħtu l-attenzjoni meħtieġa. Ħa naraw minn għandna fuq il-linja minn hawn u ftit-tal ħin ieħor biex inkunu nistgħu wkoll niddiskutu magħkom it-telespettaturi fadlilna ftit ħin fil-kumpanija tal-eċċellenza minħabba li ovvjament ikollha l-impenji tagħha. L-ewwel telefonata dejjem infakkarkom jekk joġobkom baxxu l-volum tat-televiżjoni smawna u kellmuna minn fuq it-telefon. Insellim lek. Hello. Hello, hi. Prosit tal-programm, kari. Grazie, signora. Nirringrazzja l-President tal-ġit li għamlet u għet komplet għamel imma kal kif qed nitkellmu insulti u problemi fil-ħajja ma jiġri xejn f'daw l-affarijiet irridu nkunu qalb waħda u jt waħda sewwet tgħidu bil-problemi li jkun hemm fil-familji għaw ċertu minnhom laqas biss jinstamaw għax jiena il-problemi l-għandi jien għandi r-raġel bid-depreċer id-depreċer ma tantx tinstamaw għandi binti kellha 9 snin illum għandha 17 jiġifieri għaddejja minn mument ikraħ ħafna ir-raġel tiegħi jaħdem qed ngħidlek nibatu biex inderrieħ man-nies biex ma naqtawx min-nies għax sal-professur qataw mix-xogħol imma biex jagħmilha man-nies bissew u bit-tajjeb naqa' minn hemm u naqa' minn hawn imur għax-xogħol. Jiġifieri ma nistax naħdem għax għamilt operation kbira u ma nistax naħdem, għandi problemi ta' saħħa, it-tifla bil-problema l-għandha miskina tibża li anke mill-bibta barra laqas toħroġni mid-dar. Jiġifieri jien ir-raġel għandi jaħdem u għandi ġuvni għax tewmin it-tifla l-għandi ma ġuvni. It-tifla jiena għandha mhux talli għandha depressjoni, għandha sokkor, għandha pressjoni u ma nieħu xejn, laqas benefiċċji ta' xejn ma nieħu. Ta' dit-tifla jiena, tal, kemm għandna nirringrazzjaw il-bambin, aħti para, naqalaw dal-inkwiet, Malta, misna nkunu it waħda, imma jinta għdem najdem nigrazzja lil-mulej, li jżom naqawinu sħax, u mux dal-problemi. Grazzi, signora, ta' tal-intervent tiegħek. Persuni bħal daw eċċellenza illi kultant bil-kemm jagħtu każ eżattament xi jkun qiegħed jiġri fuq barra ġej kollhom id-diffikultajiet tagħhom. Lix il-kwistjoni tas-saħħa mentali f'pajjiżna hija diffikultà reali u kif qal din is-sinjura ħafna drabi issofri l-familja fil-kwiet. Jiġifieri inti tara l-persuna tara normali ħanajdu hekk imma fil-verità ikun hemm diffikultajiet li qed jinġarru mill-familja fis-silenzju. U jiena fil-fatt nista' ngħid li anke permezz tal-Presidenza u permezz tal-fondazzjoni tiegħi għall-ġid tas-soċjetà ġibna fl-imkien ukoll fuq platform il-laqdiet li jaħdmu fuq il-mental health. U naħdmu ukoll mill-qrib mal-Kummissarju tas-saħħa mentali, jiġifieri Dr. Kakija. Hemm bżonn isir ħafna aktar, bla dubju ta' xejn u l-issju tas-saħħa mentali irdu kista jkun naqduha mill-bidu. Hemm l-issju tal-istigma pereżempju, l-istigma li għadha żomm ħafna nies il-bogħod milli jistqarru li għandhom diffikultà u jfittxu l-għajnuna. U hawnhekk forsi bis-saħħa ta' dis-sinjura li forsi ma nafx karl jekk ikolkomx in-numri tagħha u jekk kunt tixtieqi anke nitkellmu ftit fil-privat jien u hi, ħa nara x'tip forsi tajnuna nistgħu niffaċilitawla. Il-punt huwa li l-kwistjoni tas-saħħa mentali għandna bżonn bħala poplu nedukaw u ninformaw ruħna dwarha. Għaliex meta aħna nistigmatizzaw dawn id-diffikultajiet qed inżommu lura in-nies li għandhom id-diffikultà milli jersqu l-qudiem u jfittxu l-għajnuna. U allura mbagħad hemmhekk il-kwistjonijiet u d-diffikultajiet ikomplu jikbru. Bla dubju ta' xejn irridu nagħmlu aktar. Dal-aħħar, jew insomma f'dal-aħħar xhur, kelli l-opportunità flimkien ma' stakeholders oħra indur id-day centers fejn hemm tal-mental health. U tkellimt mal-users kollha ta' dawn id-day centers li għandna xi ħamsa minnhom f'Malta
u kienu qed jitkellmu meta fiċċew lajnuna kemm marru l-qudiem, imma kienet diffiċli għalihom biex jelbu il-fatt li fiċċu lajnuna. U allura jien nappella l-poplu Malti Għawċi biex ma nix neskludu, ma nix nibżow, ma nix niddejqu, għanzi għanna niftu jdejna miftuħin berra għal dawn il-nies. Għalli jgħamlu l-kuraċ, jersqu l-qoddim u jfittxu lajnuna. U jina forsi għonek ninaqatu kol. Rritnajdi la prosa til-dissinjura. Anka l-qed tagħmel il-kuraċ l-raġel tagħha biex jgħamel ftitxol, għalli ikun jista' jikkopja ftit. Ekku, fil-fatt jina nixtiequ kol ninaqat ma l-eċċellenza biex anki aħna il-producers tal-programmi televiżivi li nafu kemm aħna għandna fluenza fuq il-telespettatur Malti Għawċi, jien nippruvaw ninkludu dawn it-tip ta' sezzjonijiet kif nagħmel jiena waqt il-programm, nipprova nkun pjattaforma ta' għajnuna għall-familji Maltin u Għawċin b'esperti b'professjonisti mistiedna fil-programm biex ikun jistgħu wkoll jgħinu lilkom li tinsabu f'diffikultà. Dejjem żommu f'moħħkom. U tgħidux il-kelma problema, jgħidu l-problema hija solvuta għaliex nemmen ħafna li inti għandek diffikultà u għal kull diffikultà hemm soluzzjoni. Ħankomplu nieħdu aktar telefonati. Ħalew, kunu konċiżi ħalli ndaħlu kemm jista' jkun telefonati. Ħalew. Ħalew. Insellim lek. Ħalew. Insellim lek. Ħalew, Karl. Iva. Karl, insellim lejlek u nsellim lil-ċelsa tagħha wara l-iskolajru. Jiena hekk tħaddem tat-tarsa. U nitkaża jien, nitkaża b'ċertu nies jien. Meta hemmhekk rajt nies imutu jien u jbatu. U f'jum il-ħelsien, f'jum il-ħelsien daw, qaċtu 5,000 ruħ. Issa, għat f'dan żminijiet, forsi mur daċħajl ura, kellhom mentu fuq Borġ Oliver. Qatt ma waslu f'din l-estremità ta' tajjir, baxx. Fejn tiġi għamel naħa waħdu. Għaliex għandna nkissru l-ġid li għamel ħadd ieħor. Biex tiġġieled tal-poter ma jxar fejn taqaf f'dal-baxxu. Iġġieled, imma mhux taqaf il-baxx, nisa' Urdien u Hitler. Aw qabda klim ieħor u ilha sejra din ilha sejra mill-amministrazzjoni oħra. Meta kien hemm bniedem issa m'għandux għal-politika, kienet qabdu ċoċati u xi bloħħhom u tibellgħu il-balena u xada u ħadd oħra jitħallu. Din l-ikbar sostituzzjoni għal Malta u dija ħassla qed tiġġib li n-nies jismirhom dawn l-affarijiet, ma jagħmlux ġiet dawn l-affarijiet, bekk ma qatt toħu xejn inti. Il-ġiet itilqu r-renja. Et tuħu semmi dan il-ġejt, kessirx. Ok, nirringrazzjawk ħafna. Isu jina meta nieħu telefonati, għaw konsensus ta' sħiħ li għaw jina jlek il-maġġoranza kif għatt inti, ma tantx tuħu gost meta jkun għaw daw it-tip ta' battipek, jek eċċellenza. Jina nixtieq nissidan il dan il-raġel li tkellem il da' sinjur biex anka jagħmel ħiltu, ġifieri jiena nirringrazzjah tal-kuraġġ tiegħu li qed jitkellem anka fuq mezzi tal-medja u ninkoraġġih biex mad-dawra tiegħu iħeġġa' ċlaqda. U kulħadd irid irażżam ftit irsien. U ġifieri jiena kif jgħidu l-Ingliżi takes two to tango, l-argumentu l-ġlied ma jsirx persuna waħdu ħadd ma jinqat ma kelli xi ngħid mal-ħajt. Dejjem meta kellix ngħid ma' xi ħadd ieħor, jiġifieri it-text tu tengħu f'kollox, allura kulħadd irid irrażżam ftit irsienu. Kien hemm tajjir sfortunatament fuq is-social media, fuq il-Facebook, sa nsitra bil-Mart, nixtiequ l-Mart il xulxin, ma jitwemmnux daw l-affarijiet, jiġifieri ma jitwemmnux daw l-affarijiet, aħna poplu li mbagħad kif sa qatt tajjeb inti tiġi l-istrina u alla jbierek kulħadd jiftaħ qalbu, jiftaħ il-portmanu, jiftaħ idejh. Imma lura maħniex kapaċi niftħu qalbna kuljum. Jiena tkellimt ukoll dal-jumejn, tkellimt fuq it-tfal, il-mod ta' kif qed jiġu użat it-tfal fil-komunikazzjoni politika. M'għandix tkun din. Karl m'għandix tkun. It-tfal nisimgħuhom għax dak huwa dritt li joħorġu mill-konvenzjonijiet tal-ġnus maquda dwar id-drittijiet tagħhom. Dal-aħħar konna smajna wkoll il-Kummissarju. Tat-tfal titkellem fuq propju anka l-użu tat-tfal f'kampanji elettorali. U permezz tal-fondazzjoni tal-President għal-ġitt tas-soċjetà minna konsultazzjonijiet strutturati mal-Kunsill tat-tfal li għandna fiħdan il-fondazzjoni u l-istess ma' Żaża u wkoll l-Istitut tat-Tfulija li għandna. U ħaġa tal-iskantament ġibtha miegħi biex naqra eżatt Karl jekk ittini ċ-ċans. Taxqalunna tfal.
U għawnu kol, nappella l-ura, nappella l-ġenituri biex jifmu sew x'qed jgħidu tfal. U dan ġifri qed nitkellmu hija rappreżentattiva u rappreżentattiva wiesa ħafna. Rappreżentanza wiesa ħafna ta' tfal. Nappella l-ġenituri biex nisimgħu x'qed jgħidu t-tfal u nappella wkoll il-politiċi biex jieħdu ħsiebhom u tfal ma jintużawx. Qalulna hekk ara. Tużaw x'wiċċna, użaw moħħna. Jekk tridu wiċċna, ħudu moħħna. Isimgħu leħinna u x'għandna xi ngħidu. Aħna tfal normalment niġu użati fil-kampanji elettorali mingħajr ma ngħidu tagħna. U allura naħseb dan huwa messaġġ tas-suq qawwi, tas-suq ċar u kemm m'għandniex nużaw l-itfal fil-messaġġ fil-komunikazzjoni tal-messaġġ politiku. It-tfal jinstomgħu għandhom u mhux jintużaw. Proset eċċellenza, naħseb kien messaġġ qawwi b'saħħtu wkoll anke għal dawk li bħalissa qegħdin isegwuna u minn kellu juhu dan il-messaġġ naħseb illi ħadu wkoll. Aktar telefonati minn għandkom it-telespettaturi baxxu l-volum tat-televiżjoni kif ġobkom usmawna u kellmuna minn fuq it-telefon u kunu konċiżi. Ħallew? Ħallew? Hello. Nsellimlek. Hello, Kar, grazzi l-ewwel nett. Nsellem l-eċċellenza. Eċċellenza, dispjaċir li kelli nagħmel ftit żmien miegħek sentejn biss għal xi mard fil-familja ma stax inkompli ngħinek. Ħalli ngħidlek, eċċellenza. Jien kif qed nistħajjinni bħalissa żmien is-sittinijiet, vera. U l-ewwel hekk bħalma qal dak ir-raġel, jien ir-raġel tiegħek koll id-dokjat kien jaħdem, kellna l-akbar ħbieb nazzjonalisti. Hu imħalti, u vera qed ikun hawn il-ġlied fil-familji, mara u r-raġel, l-aħwa. Però jien għandi fil-familja xi mħalta, imma qatt ma jkollna xi ngħidu ta'. Għax l-ewwel jibdew biċċajt u mbagħad ngħidhom jifqu daqshekk. U vera jifqu, vera ru każa. Ġennu l-kulħadd il-ġni tgħaddi, għax menqud il-mibeda kollha. Ġew Malta ta' jien taf x'ngħid eċċellenza, seħtuna. Għax kulħadd jagħti bil-gwerer u jagħti u x'naf jien. U kulħadd jgħidilna kemm hawn paċi u kulħadd ġej għall-ħolidejaw għax aħna fil-paċi. U ġejna f'din l-istremità. M'aħniex nagħtu bl-idejn, imma qegħdin nagħtu bl-insien. Istrina kultant individu ieħed għala panik. Is-sinjura użat frażi interessanti, m'aħniex nagħtu bl-idejn imma qegħdin nagħtu bl-insien. Wow, ħarġet filosofija importanti ħafna. Din ħobb nitkellem fuqha speċjalment meta nkun mat-tfal. Il-paċi ma tfissirx li inti għandek il-paċi għax m'għandekx it-tankit tal-gwerer għaddejjin mit-toroq jew is-snipers fil-kantunieri tat-toroq. Il-paċi l-ewwel nett tibda minn ġo fina. Issa bħalissa min qiegħed jiddeċiedi li jikkonfronta u jitajjar u jifret, żgulli mhux qed iħoss il-paċi minn ġo fih. Għax jekk għandu l-paċi minn ġo fih irid jaqgħad kif qed tagħmel dis-sinjura, kif qalet Tajjeb li meta fil-familja tara li miċċajt ġej is-serjetà forsi fuq xi argument politiku istess twaqqafu u tagħmel sew. Għaliex għax qiegħed trid il-paċi u ħirġa' minn ġo fih. Sa mbagħad hemm kunċett ta' paċi, vera, aħna m'għandniex ġlied, grazzi Sinjur Alla, bl-idejn, però hemm il-paċi pożittiva. Il-paċi pożittiv bħalissa żgulli m'għandniex paċi pożittiva u din hija kultura. Din hija kultura li trid tinbena u rridu nibnuha. X'issa skoprejna li m'għandniex dik il-kultura, li m'għandix erwoq di l-paċi pożittiva fostna, għax malli jinqala saram bħal di l-kampanja elettorali, nispiċċaw ninfirdu. Jien pa sinjura nirringrazzja l-Alla. Ġejja minn familja li hija mħalta fil-fema politika. Però nirringrazzjaw l-Alla dejjem ħabbejna lil xulxin. Qatt ma ħallejna l-argument differenti ta' xulxin jifridna. Għaliex? Għaliex aħna rridu nħejxu fil-paċi u l-paċi nħossuha minn ġo fina, rridu nibqgħu ngħixu f'ta' familja maquda. U dejjem ħedimna kull wieħed waħda minna fil-familja estiża tagħna biex nibqgħu maqudin. U din dejjem nixtieq jien lill-poplu tagħna kollu li jħossu li għandu jaħdem dal-mod li aħna nifhmu x'in id-demokrazija, x'in id-demokrazija. Id-demokrazija tfisser li rid ikollok iktar minn idea waħda, x'jekk ikollok idea waħda u kulħadd jgħid sinjor si, da x'ifisser ifisser għandna dittatura. Ma d-demokrazija titlob minna anzi
li jkonna fem id-differenti. Id-differenza trid tkun. Meta qed nippreżentaw il-fem id-differenti, nibqgħu nirrispettaw lil xulxin għal-fema differenti li għandna. Jekk m'aħniex ħanagħmlu hekk, ifisser li aħna laqqas il-kelma demokrazija għadna ma fimna. Aħseb wara kemm qegħdin naħdmu biex din insaqquha. Jiġifieri jiena nixtieq nappella l-poplu Malti Għawċi. L-ewwelet qegħdin għandna ħafna barra nien fostna, nies jaħdmu ġo pajjiżna, ġejjin minn postijiet differenti, turisti għall-grazzja tal-Alla, minn li jinbihom, daw qed indaħħu n-nies. Aħna dan it-tip ta' pride ta' gburija li għandna għal pajjiżna, għad-dera ta' pajjiżna. Ejjew ħanaħdmu ħalli nibqgħu nuru li dan pajjiż li minn xejn minn biċċa blata kapaċi għax flimkien naħdmu għax biżla u ħawtiela kapaċi nagħmlu kwalità ta' ħajja u prosperità għalina u għal ħadd ieħor spiċċajna għal grazzja tal-Alla ikolna nġibu n-nies minn barra biex jaħdmu għax m'għandniex biżejjed ħaddiema. Jiġifieri wissa dat-tajjir dal-konfużjoni ma' xurxin nitajru bil-Malt u niqas. I'm sorry, jiġifieri din sitwazzjoni li aħna rridu nittakilijawha. Ejjew ħanibdew mill-familji tagħna. U grazzi Sinjura li inti qsamt magħna. L-esperjenza tiegħek fil-familja tiegħek u x'tagħmel. Din hija good practice. Sewwa jgħidula bl-Ingliżi, jiġifieri dis-Sinjuru rid tagħtni eżempju ta' familja li hija mħalta jitkellmu bejniethom, jiġifieri jagħmluhom l-argumenti u meta tara li l-affarijiet qed jissirjaw tkun istess li tgħidilhom mela hija sawa ħafna. Ejjew jekk kull familja li imħalta u li hija konvinta ġifieri aħna kollha mħaltin, sew kulħadd għandu l-fehma tiegħu wala fehma differenti, wala ars ma jkunx hekk għax vera nkunu qegħdin lura. Sew hekk ikun kulħadd jaħsibha l-istess. Ġifieri grazzi fett tassew. Jiena il-motto li qed nuża anke wkoll fil-programm tagħna huwa sempliċi ħafna. Nistgħu ma naqblux, imma li ninfirdu qatt u naħseb li din hija xi ħaġa li għandna wkoll huma su dal-messaġġ lilkom kollha li din issegwuna bħalissa. Aktar telefonati. Ħalew. Ħalew. Insellimlek. Lilkom ukoll proċetel. Nambra napprezza il-President. L-ewwel ġurnata jien biex li kelli biex ċans ninkellimha. Fil-ħamsa ta' filgħodu kien qed tkun il-belt x'ismu kellimta u vera bniedma li naħseb li jiena diffiċli biex ikunu bħala. Jiena persuna li kont nħossi boħti u kellimta filgħodu kmieni jaħassra kienet fil-vera la torqod xejn u meta inti kont tetlu meta ġi wieħed mis-social service etlu dil-persuna ma tuha xejn ma tistax toħroġ taħdem. U għadni sallum jien minn attenzjoni xej għax kien hemm xi ħaġa fuq il-fluks li kelli fuq il- biex issa tisallum President aqqas penni ma jtuni qabel noħroġ kollox. X'taħseb il-President għal din għamel? Ma naħsibx li nistgħu niddiskutu l-każ fuq it-telefon. Jiġifieri jiena nkollessa li nitkellem miegħek u nara x'inhi d-diffikultà. Forsi tħalli ma min qed jirrispondi t-telefon. Il-telefon personali tiegħek kun itkellmu. Imma mhux xi ħaġa nistgħu nitkellmu affarijiet privati fuq television. Jiġifieri ħalli t-telefon tiegħek tox tikkonfondi u nċempillek. Ħankomplu ħdu aktar telefonati l-aħħar ftit ħin mal-eċċellenza tagħha. Ħalew. Hello, l-ewenet prosit tal-program, Karl. Grazie. Serħanin ħafna li ġibtin għal-President ta' Malta, on-air, għawnek, tista' tkellimna. L-ewenet, Karl, jina maqbadx il-program il-bidu, ma ħatkos xirrajt il-President u qed ħanċempel ħanagħti semi. Jekk kienu ma diġa qalu li ħanajt jiena jiddispjaċini, però inħoss li l-sirda iġiba il-kap, u il-kap għajmi il-kapijiet tal-familja irridu jqogħdu attenti kif jimxu mawlidhom kollha. Hekk ukoll min imexxi l-pajjiżna u dawk l-irjus li hemm il-kbar irridu jqogħdu attenti ma jġibux firda. Il-firda nħoss li huma ġabuha min qiegħed fis-saħħa tal-partiti. Tieni ħaġa oħra, it-tixwix mhux tajjeb. Għandna pajjiżna tantu sabiħ. Għanna x'niftaħru zejl kemmu zejl għanna l-aqwa pajjiż li jista' jkollna x'kellna l-paċi. Il-paċi hija sabiħa ħafna, però jiddispjaċini x'ħin nara dak it-tajjir kollu. Inħossni tant jien imweġġa. L-iżjed ħaġa li weġġedni però bħala ċittadina Maltija hija.
illi tejt kontra pajizek, dik jena ma naħfira għat, għat u għat. Kif nista jena għamlit li għall-argument ombi, ma naħfri li najt kontrija, dik ombi, pajizna uwa omna, kif nista u nejdu kontra pajizna mal-barranin, imisna nistħu nxerdu klim kontra pajizna, barra pajizna, il-ħwejjeċ il-maħmuġin naħdu għom ġodarna. Mux barra pajizna. Nirringrazzjawk, sinjora. Nirringrazzjawkom. Ok, messaċem għanqal. Illi. Naħseb, għan nirringrazzja l-sinjura u naħseb se nieħu opportunità, Karl, biex nagħmel appell lill-mexxejja tal-partiti biex ikunu meqjusa fi kliemhom. Ħalli iberdu kemm jista' jkun. Jiġifieri qed nismawhom jgħidu li però naħseb irid ikun hemm iktar intent. Li biex kemm jista' jkun iberdu. Minn naħa l-oħra wkoll forsi anke mhux ħa nidħol fis-sustanza tas-suġġett għaliex jiena president mhux eżekuttiv u li ma nistax nidħol f'polemiċi ta' partiti jew inkella, però din tolqot lil pajjiżna kollha fuq dil-kwistjoni tal-servizzi finanzjarji tagħna. Nixtieq nieħu l-opportunità ta' dal-programm u nappella lil kapijiet tal-partiti tagħna biex jiġu flimkien u jagħmlu statement flimkien. Għaliex it-tnejn b'mod differenti u f'ħinijiet differenti qalu li din hija sitwazzjoni serja għal pajjiżna u li hemm bżonn li u t-tnejn tkellmu fis-sens jiġifieri prattikament tista' tgħid bl-istess san, però minn naħa l-oħra naħseb li tkun ħafna iktar qawwija jekk ikunu flimkien u dat-tip ta' statement għal barra minn Malta joħroġ flimkien. M'hemmx dubju. Fil-fatt anki aħna ta' waqt it-trasmissjonijiet tagħna Eċċellenza, aħna għandna l-istil tal-istazzjoni huwa stil soċjali ħafna. Nipprova waslu messaġġi pożittivi anki wkoll bil-kelliema tal-partiti politiċi. Jiġu hawnhekk aħna ngħidlhom li ddiskutu affarijiet illi jagħmlu ġieħ u ġid għall-familji Maltin u Awċin. U din hija xi ħaġa illi aħna nesseġuha ħafna. Okej, nieħdu l-aħħar telefonata x'ilħin qiegħed jafa sal-Eċċellenza wkoll. Hello. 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 Insellim lek. Ħana lek, nixtieq nagħmel l-interventi tiegħi. U nsellem l-Eċċellenza tagħha lill-President ta' Malta. Issa jiena skont qed nisma' telefonati minn qed iċempel u ma jċempilx, nista' nieħu l-identità tiegħu x'inhu u miegħux. Huma nies onesti li qegħdin iċemplu. Jiena meta jkun hemm bniedem, ħabib tiegħi, ħbieb, nitkellmu ikun ġirin tiegħi, pereżempju jew da, jaqbad li fuq il-politika u nara qiegħed kontrija, ngħidlu ħa ngħidlek, ngħidlu aħna ħbieb minn tal-qalb. Ngħidlu kif se jkun ma nitkellmx fuq politika miegħek, għax inti rrid nibqa' nkellmek lilek u titkellem lili. Issa hawn nies. Illi jagħmlu apposta biex jipprovokawk, jipprovaw iġilduk jew tiġġieled magħhom. Jiena bniedem bħal dak inwarrablu u nitlaq. Bħal ma sibt, pereżempju, sempliċement fuq biċċa kaċċa. Jiena kien l-argument kien fuq il-kaċċa, għatlu anzi ma laqiex. Għalli jala, għaw bida jitkellem pastas, ħazin, għalla xintik daqqa tapon u nifqalek, u ċekatlu kettini daqqa tapon li tħallajna ħaj, ħana jgħida l-verita. Għaltum bat namel jina, l-għandi namel. Għaltu għax inti għahna nitkellmu u dinu, mux nġildu. Mux ekku. Għaltu għak ma tix tikkellem xejn, un bat femtu kollu xuda, għalli jwa, għalli għana tu jena kont, kacċatru bħalek. Għaltu ma bqajċ. Naħroġ, għattu inna ħafna. Għattu xumma s-sibtis sewa li mmun nispara fuq ganjema, ja fuq għattajra, għattu xek il-tajra t-spara għalija, nħu għalija. Għattu għallura ma nikkelmu xizjed. Għaw mibeda, u l-mibeda edha diħla minnaħa wahda. U da mandu xisir fil-pajjiż. Niftakru illi għahwek, jekk ma jkunx il-xol li qed jipprovdu bħalissa ibatu kulħadd. M'hemmx dak u ieħor. Ekku, nirringrazzjaw. Għawek katina u rridu nimxu ma' xi xejn. Nirringrazzjawk.
messaġġi li għedin iħossu l-poplu. L-istess da s-senjuri, nir-ringrazzjaħ li għasammana u a good practice, għankompli najde la good practice. Il-mod ta' kif u jaġiċi maġħat li għed jistidan il-ġliet. Tinjuraħ, ġifiri, ta' dix t-dejju, min jirrit jistidan il-ġliet? Jieġielet, jekk, sej sippa min jieġielet. Jekk il-persuna tinjuraħ, ta' mis-sejġielet waħdu, għax ħatmu baħna, nux veru. Mela, dak il-mod ta' kif irridu, naġiċu fil-konfront ta' nis li forsi mandomx kwid ġisimom, irridu bil-fors ikunu kontenzjużi. F'dak it-tip ta' nies, rispett kollhom, tuhom nofżelkom kif jgħid il-Malti. Ħalli ma tkunux intkom li komplejtu biex kompli tikber il-ġerħa. Eċċellenza, konklużjoniet minn naħa tiegħek u messaġġ lill-poplu. Karlo Wallet nerġa' ngħidlek grazzi li permezz tal-programm tiegħek stajna nitkellmu ftit ma' n-nies hemm barra, irid nagħti ħalli lkull persuna li ċemplet għaliex kulħadd tkellem fuq x'ixtieq jara u jiena nappellalhom biex jgħinu huma stess, jiġifieri qegħdin jgħinu, imma jkomplu jgħinu, jmexxu l-kelma u jagħmlu l-kuraġġ il dawk li forsi iħossuhom helpless u dim sitwazzjoni ta' argumenti, diviżjoni u forsi kultant ukoll mibeda, messaġġi ta' mibeda. Jiena nappella l-partiti politiċi li jkomplu jaħdmu b'saħħa ħalli ma jkunx hawn diviżjoni. Unfakkar lill-ġenituri li rridu naħdmu ħafna aħna fil-familji tagħna biex nuru unfemu l-tfal tagħna u lill-kulħadd lill-membri kollha tal-familja kemm importanti li nibqgħu maqudin, mhux biss fil-familja, imma mal-ġirien tagħna, fil-komunitajiet tagħna. Li jekk irridu ngħixu tassew fil-paċi, mhux din mhix xi ħaġa li tiftaħ ħalqek kif jgħid il-Malti u l-bajtra ta' qaf ħalqek, irridu naħdmu għalija. U biex naħdmu biex inżommu l-paċi, tittibda minn ġo fina. Nirringrazzjak tassew. Eċċellenza, f'ismi u f'isem il-Malti Ejja Romina u l-kru kollu ta' dal-istazzjon, grazzi li onorajtna bil-preżenza tiegħek. Grazzi kollu. U god bless għax-xogħol li siwi li tagħmel għal-poplu Malti u għawġi. Ilkom ukoll, grazzi. Nirringrazzjakom ħafna għattu segwu din is-sezzjoni, jibqgħu magħna.